Kien propju fil-11 ta' filgħodu ta' 11 jum ta' 11 xahar tal-1918 li waqa' silenzju fil-kampijiet tal-battalja fejn miljuni ta' soldati nqatlu f'4 snin ta' ġlied qalil. Silenzju li ġab miegħu t-tmiem tal-ewwel gwerra dinjija. Matul dawn l-aħħar 102 jum l-armistizju nbidel f'ġurnata ta' tislima għal vittmi tal-gwerer kollha madwar id-dinja. Pajjiżna jingħaqad mal-kumplament tal-Commonwealth biex fl-rebħat tal-11 ta' Novembru jsellem mod partikolari lil vittmi ta' żewġ gwerer dinjija. Iċ-ċerimonja bdiet parata mill-banda u stakkament tal-Forzi Armati ta' Malta mill-Parlament sa Misraħ San Ġwan fejn il-President ta' Malta George Vella ingħata s-salut nazzjonali bid-daqq tal-innu Malti u spezzjona l-Gwardja tal-Onur. Wara, l-Arċisqof Charles Scicluna mexxa konċelebrazzjoni solenni fil-Konkatedral u fl-omelija tiegħu saħaq kif jum it-tifkira għandna d-dover li niftakru għaliex il-memorja ta' gwerra li ħalet biss telliefa tenna nibnu futur aħjar. Mhix kwistjoni li tinsa l-vittmi jew dak li ġara, imma li tibqa' tiftakar biex tifhem xi tbatija u x'inġustizzja kien hemm biex ma terġax tirrepeti ruħha. Ħass punt ukoll isellem lill-vittmi tal-gwerra li għaddejja minnha d-dinja bħalissa, il-COVID-19, u appella l-awtoritajiet ikunu aktar responsabbli biex ma jintilfux aktar ħajjiet. Min illum għandu r-responsabilità ta' tmexxija tajjeb jiftakar kemm il-għażliet li għamlu ta' qablu kellhom prezzoli li ħallasna anki aħna. U fil-kuntest tal-pandemija nieħdu ħsieb li r-responsabilità li nużaw tgħin biex ikonna inqas vittmi u mhux iżjed. Flimkien mal-President, preżenti għal qudies kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, flimkien mal-mara tiegħu Anne Marie, li għalih kienet l-ewwel ċelebrazzjoni nazzjonali f'din il-kariga kostituzzjonali. Preżenti wkoll il-Prim Ministru, l-Speaker Andrew Farrugia, membri tal-Ġudikatura mmexxija mill-Prim Imħallef Mark Ketkuti, deputati miż-żewġ naħat, l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi, kif ukoll diversi membri tal-Korp Diplomatiku. Iċ-ċermonja ta' tifkira mbagħad komplet fuq il-Monument tal-Gwerra fil-Furjana fejn wara li ndaqqu l-Innu Malti u l-Last Post inżammu 2 minuti tal-silenzju bħala tislima li nkissru b'salut id-daqq ta' revej mit-trumbetti tal-band tal-Forzi Armati. Kif ukoll fly-past minn helikopter tal-istess forzi li kienet qed iġġor il-bandiera Maltija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż u ma' rappreżentant tal-vittmi u l-veterani tal-gwerra għedu kuruni tar-rant u l-peprin, il-fjura assoċjata ma' din l-ġurnata.